Dulluvju ta' messaġġi ta' tifħir fuq il-paġna ta' Facebook ta' Nila Juice wara li temp suċċess li sfida li waslitu biex jikser ir-rekord dinji għall-itwal awma li qatt saret. Nila Juice daħal fil-bajja ta' Xlendi Fawdex fl-10 u 8 minuti tal-4 filgħaxija, akkumpanjat minn att sabiħ ta' dajjes li kienu hemm biex ituħ l-inkoraġġiment tagħhom fl-aħħar ftit qatfit tiegħu wara awma impressjonanti ta' ftit inqas minn 130 kilometru. Juice għam bla waqfien għal total ta' 52 sija fejn kellu jikumbatti wkoll kontra l-kurrenti u r-riħ. Viżibilment għajjien Juice tela waħdu l-aħħar ftit metri u poġġa bil-qeda fuq siġġu li kien imħejji għalih sabiex jistrieħ l-ewwel darba f'aktar minn jumejn, b'dawk preżenti jinfexxu fajjat ta' ċelebrazzjoni spontanju għas-suċċess tal-awwim kuraġġuż Malti. U fost dawk li laqgħuh kien hemm ukoll il-kelb tiegħu. Juice għam minn Linosa f'Lampedusa sa Malta wara li kellu jibdel il-pjanijiet oriġinali li jom mit-Tunezija sa Sqalija minħabba maltemp li kien se jolqot ir-rotta tiegħu. Blawwi minn nifsu jgħid li tibdil fir-rotta m'għamlitx l-isfida tiegħu eħfef minn dik oriġinali. Ir-rekord ta' Juice issa mistennijiet niżżel bħala l-itwal awma mingħajr l-ebda assistenza li qatt saret. F'din l-awma Juice kien akkumpanjat minn numru ta' persuni oħra fosthom tobba kif ukoll it-tfajla tiegħu u l-ġenituri li tawh l-inkoraġġiment biex iwettaq din l-isfida. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien minn tal-ewwel li feraħ lil Nila Juice ta' dan ir-rekord li kiser. Għamiltna il-kol gburin u għallimtna li bid-determinazzjoni u l-kuraġġ tasal fejn tixtieq. L-an ta' din l-awma kien li tkompli titqajjem kuxjenza l-kampanja Wave of Change kif ukoll biex inġabru miljun biċċa plastik mill-baħar u jinkoraġġixxi lin-nies jieqfu milli jħammġu l-baħar. F'Ġunju tas-sena li għaddiet Nila Juice kien kiser ir-rekord ta' hawn bejn Sqalija u Malta fuq distanza ta' 100 kilometru kif kien irnexxielu jtemm f'ħin ta' 2 u 12 minuta.